Il-ħadd is-Segretarju Parlamentari Franco Merċi arribat tal-istorja fil-ħarġa ta' Sunday Times fejn qal li qed jibqa' mal-waiver li ingħatatlu bħalissa jinsab fl-istadju li ser joħroġ mill-prattika privata. Is-Segretarju Parlamentari Franco Merċi qal li ser jaqaf totalment mill-prattika privata fil-bidu ta' Settembru. Madankollu l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tgħid li dak li qed jagħmel is-Segretarju Parlamentari Merċi huwa ksur sfaċċat ta' etika u għandhom jittieħdu passi fil-konfront tiegħu. Fi sqarrija 2 wara nofsinhar, il-Partit Laburista qal li qabel jitkellem fuq etika, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil għandu jdur dawra madwaru u jara uħud minn fost l-iktar membri prominenti fix-Shadow Cabinet tiegħu. Il-Partit Laburista jfakkar kif ix-Shadow Cabinet preżenti huwa magħmul minn membri prominenti tal-iktar gvern arroganti li ra pajjiżna fl-istorja riċenti tiegħu. Fost oħrajn, ex-Ministru tal-Finanzi Javier Chepchain fuq private jet ma' negozjanti biex jara l-logħba futbol, dan apparti li sarlu xogħol fuq id-dar privata tiegħu illi ingħat illi kellu jitħallas minn kuntratturi ieħor bħala senserija. Aktar tard sar magħruf illi l-istess ex-Ministru Nazzjonalista ingħata arloġġ tal-lira bħala rigal minn persuni illi kienu involuti fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt qabel l-aħħar elezzjoni. Il-Partit Nazzjonalista tajjeb jiftakar fir-rapport tal-Awditur Ġenerali li sab li kuntratt ta' €1,000,000 fil-Wayserv spiċċa jiswa 29 miljun euro taħt it-tmexxija tal-ex-Ministru tar-Riżorsi. Każ ieħor ta' nuqqas serju ta' tmexxija fil-Kabinet Nazzjonalista fl-aħħar leġislatura kien il-mod kif mexa fil-każ tal-impjant tal-Power Station tal-BWSC. Partit li għadu sal-lum immexxi min-nies illi ddeċidew li jieħdu żieda ta' €500 fil-ġimgħa waqt li jollu l-kontijiet tad-dawl u ilma lill-familji u n-negozji kollha. Il-Partit Laburista qal li l-kap nazzjonalista Simon Busuttil u n-nista madwaru żgur ma jistgħux jagħtu ebda lezzjoni ta' etika politika, speċjalment meta l-każ li huma qed jirreferu għalih huwa wieħed li jinvolvi sens komun biex il-pazjenti ma jbatux.